Fit-tmiem il-ġimgħa li ġej fil-ġonna tal-Buskett ser jittelgħu il-festi tradizzjonali tal-Imnarja, il-festa tal-bdiewa u r-raħħala, iżda li tiġbed ammont sabiħ ta' nies ta' kull sena. Fl-aħħar snin dan il-gvern ra li din il-festa jerġa' jqajjimha wara li kienet qed tmut mewta naturali frott in-nuqqas ta' inizjattiva. Is-Sinjura Ramona Borġ mis-Segretarjat Parlamentari għall-Bidja Sajt u Drittijiet tal-Annimali qalet kif din is-sena hemm parteċipazzjoni rekord f'dak li għandu x'jaqsam ma' wiried ta' bejjem fnik, tjur, frott u ħaxix fejn mistennija tkun l-akbar festa li qatt tittellet. Apparti minn hekk saru bosta affarijiet ġodda bħal bdid ta' gaġġeġ u postijiet fejn jitqiegħdu l-annimali fil-Buskett. L-għana tal-kelma fejn it-tfal jgħidu l-kelma u l-għannejja dak il-ħin jibdew jannu fuq dak li jridu t-tfal, sa jkollna lob tradizzjonali, għandna wkoll maġija animata fuq il-suġġett huwa ovvjament l-annimali, ħajkonna wkoll competition għandna baqra, ovvjament mhix ta' veru, ma ħajkun hemm competition ta' tfal kemm tinħeleb din il-baqra f'inqas ħin. Apparti li kell tradizzjonali tas-soltu b'mod speċjali il-fnik se jkun hemm bankarelli ġodda fejn se jkun hemm ukoll ikel innovattiv magħmuli mill-prodott lokali tal-bdiewa u r-raħħala. Kollox se jibda mill-ġimgħa li ġej hemm il-5:30 il quddiem diversi dimostrazzjonijiet tat-tasir tal-inbit. Ġaġis minn barra fejn ħajġġaġġjaw kemm it-tjur, kif ukoll anke ħajkonna xef apposta il għaliex issa mhux ġast il-frott u l-ħaxix, għandna daqsxejn anke eżempju x'tista' tagħmel mit-tadam. Eżempju jista' jsir paste, mit-chili jista' jsir iċ-chili paste. Allura anke ġibna chefs apposta biex dak li jkun qed jiġġaġġja u jara eżatt it-tomiet, jiġifieri iktar ma mmorru anke l-bdiewa tagħna qegħdin anke jtejbu l-prodotti tagħhom. L-erba' filgħodu għamel żjara fil-Buskett is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri fejn segwa il-ħidma ta' diversi ħaddiema tal-Gvern fit-tħejja tagħhom għal din il-festa. Qal li l-Gvern ħaħsib li din il-festa jerġa' jagħtiha spinta l quddiem biex jiġi esebit il-prodott lokali. Amministrazzjoni oħra kienet propju telqiet din il-festa telqet mhux biss il-festa iżda anke s-settur agrikolu kollu għal daqstant. Dan il-Gvern ħass li jrid jagħti spinta l quddiem lil dan is-settur, spinta l quddiem mhux biss fejn jitlu finanzjamenti, fejn jitlu għajnuna fejn tidħol leġiżlazzjoni li tgħin lill-bidwi r-raħħal tagħna, iżda wkoll billi nagħmlu pjattaformi bħal huma dawn sabiex nagħtu ċans ukoll il-bdiewa u r-raħħala tagħna jsibixxu fl-aħħar mill-aħħar il-prodotti li jagħmlu huma, prodotti lokali, prodotti Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.